Eżist l-ispetur ta' Malta Stars, dan huwa Manuel Borx, flimkien ma' Luke Zammi, kellum il-paviljon tal-nilqgħukom għal-sena oħra, għal-sena 2017, l-logħba, jekk hu t-tisfira tar-referi mifsud tasal u jdawwar it-tim tal-lasal minħabba l-kesħa minħabba f'affarijiet oħrajn. Tipprova ddura hawnhekk il-pivot u jistiskurja l-ewwel gowl hawnhekk. Ovvjament jista' jkun għadu fil-bidu tal-logħba dawn huma jiġġistgħu jiġu korreġuti. Tidħol tajjeb hawnhekk Barry. Mamo, jibadeja jiddefendu fuq Dobra ċeva. Mikallef, tajjeb il-passaġġ. Stupendu koll ir-Real Linja. Dak din il-Mamo, Mamo, tidħol tiddefendi il-ballun. Braċeva, bumma, barra, 9 metri. Jinsa għandu li fil-lastar il-Merlina ġus, imbat għanda il-Bonello, id-dur Mikallef, jtsi fil-lasta. Mamo, Mamo ta' ċentra, bomba, mal-UFA, ma' mal-Minduda, ġusti, tieħu l-ballu, ġirja li l-lasta, tola, bonniċi, t-darba, jussib, bomba mal-lasta, darba, falli l-ewwel. Barry. Dobra ċeva. Tasol l-lasta. L-lasel jirkud il-logħba fl-aħħar sekonda permezz ta' xut ta' Dobra ċeva. Żgur b'tisa' punti it-tim tal-Eloysians u żgur daħqa fuq wiċċhom il-tim tal-Lasal. Jiena flimkien ma' Luke Zammit minn ġewwa l-padiljun tal-Roq. Insalmulkom nawguralkom lejl tajjeb u saħħa lil kulħadd.